Għannin, jiena, it-tifel ma rġbux il-mezz. Jek ma nagħmilx dak il-ħumwet. Il-tifel qed tiġbed kontri it-tifel ta' għovwol, kulħadd jiġbed kontra xulxin. Li rridu nagħmlu mat-tfal number one hija illi nifhmuhom. Ngħidlu kaj, nifhmek sabiħ, għax meta kont daqshekk jiena ma kontx nurqos nagħmel il-mezz. Imma ma tafx sibtu tajjeb għax meta mmur nixtri manta l-ħalut. Anke l-inkom open, mhux ifottini fil-qija. Ngħidlu jagħtini 10 euro żejda. Jiġu nirajnjaw ma xi ħaġa. Zejda mhux se jgħidu. X'inhu hi? Zejda mhux se jgħidu. Zejda qed jiskużani nisa. Tajjeb? Di importanti. Jew pereżempju kaj, nifhmek, il-history kont ma nagħmlux għax ngħid jiena jew x'ħana qed nitgħallem fuq il-passat. Imma meta mbagħad immur barra minn Malta u jsaqsuni għajċana fuq pajjiżek ma jidhirhomx fuq, ma jidhirhom għax aħna. Hekk baħna, it-tieni gwerra dinija baħna lit-toroq. Allura sibtu tajjeb hemmhekk. Meta rridu nagħmlu number one nifhmu l-tfal. Tajdu nifhmek Mike, Jacob, number one. U mbagħad intu għam ispjegazzjoni, mhux. U mela ħafna m'hemm xejn mhux qed tħaddidlek xi interessani. Għax din nagħmlu l-gwered maħna għal